B'investiment ta' 180,000 euro l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qed taħdem fuq proġett biex madwar 30 residenza f'Baħar iċ-Ċaq ikollhom sistema ta' drenaġġ hekk kif qabel qatt ma kellhom sistema ta' drenaġġ. Il-perit Beverly Costa qalet li permezz ta' dan il-proġett il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se tkun impenjata li tassigura li bosta residenzi ikunu qed jitqabdu mal-bqija tan-netwerk tal-pajjiż u jkollhom mejn tal-ilma tajjeb għax-xorb imqiegħed. Eventwalment dawn ir-residenti issa jkunu mqabbdin man-netwerk tagħna u għalhekk l-użu tal-fossa mhux se jibqa' aktar applikabbli u jitneħħew dawn l-inkonvenjenti. Din iż-żona ta' Baħar iċ-Ċaq affaċċjat diversi sfidi ambjentali bħal irwejjaħ kbar ta' drenaġġ tul is-snin minħabba li qatt ma kellhom sistema ta' drenaġġ adekwata. Ix-xogħol fuq il-proġett beda fi frar li għadda fejn sissa tqedu mal-190 metru xogħol ta' mejn tal-ilma tajjeb għax-xorb li huma mqabbda ma' 28 residenza. Filwaqt li ma' 30 residenza qed isirhom tqejjid ta' 300 metru xogħol ta' mejn ta' drenaġġ. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Michael Farrugia fakkar fir-rapport riċenti li juri b'mod ċar li l-ilma ta' Malta huwa eċċellenti bħala kwalità u saħaq li jinsab impenjat biex dan ir-riżultat sabiħ ikompli jiġġedded. Biex inkomplu nżidu għaddej numru ta' xogħlijiet madwar Malta u Għawdex bħalissa qegħdin Baħar iċ-Ċaq fejn hawnhekk għadu kif saru madwar 180 metru xogħol tal-mejn tal-ilma u madwar 300 metru xogħol ta' pajpijiet ta' drenaġġ illi qed iservu 30 residenza. Dan ix-xogħol sa jkompli ħalli naċċertaw illi l-kwalità tal-ilma ta' Baħar ta' Malta ikun fost l-aqwa fid-dinja. Ix-xogħol mistenni li jieħu madwar 7 ġimgħat u mistenni jitlesta sal-aħħar ta' Lulju ta' din is-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.